Waqt l-Assembleja Djoċesana annwali li ġiet fit tmiem għal-ġimgħa, l-Arċisqof ta' Malta, Monsignur Charles Cicluna, insista li l-Knisja għandha toħroġ mill-kumdità li tinsab fiha u tilħaq nies ġodda, għax wara kollox din hi l-missjoni intristika tagħha. Fil-messaġġ tiegħu l-Arċisqof qal li din istedina ta' riskju u proċess li jitlob umiltà, dialogu u kuraġġ. Proċess li fih il-Knisja tista' taffaċċja ċertu diffikultajiet. Ta' Knisja li toħroġ. Ovvjament noħorġu għax aħna mibgħutin. Noħorġu minn fejn? Noħorġu minn forsi minn ambjenti li l-mulejiet jgħidilna hemm bżonn li dak li qed itaqqalkom teħilsu minnhom biex intom tiltaqgħu mad-dinja u mal-bniedem tal-lum u twaslulu l-aħbarijiet tajba ta' Kristu irxoxt, is-Salvatur tagħna. Madwar 200 parteċipant attendew fiżikament jew virtwalment għall-Assembleja li saret fis-sala taċ-Ċentru Animazzjoni u Komunikazzjoni f'Birkirkara. Fost dawk li tkellmu kien hemm anke l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi, illi spjega kif matul is-sena li ġejja l-Kurja f'Malta se tiffoka biex oqsma differenti fil-Knisja ikollhom inizjattivi kreattivi u sewja li jkunu frott ta' disċerniment. L-Assembleja kienet indirizzata wkoll minn Nadja Delikata, delegata l-evanġelizzazzjoni u l-persuna responsabbli mill-grupp ta' ħidma msejjaħ Knisja li toħroġ, illi spjegat kif din is-sena qed issir proposta lill-oqsma kollha fil-Knisja biex iħarsu lejn ir-realtà tagħhom mill-ġdid ħalli jarfu l-prijoritajiet ta' fejqan li l-poplu jeħtieġ.